li issa ta' fiselvi daqsaq it-timbru li jitfaw fuq xi baqra ta' kalibru. Sadattant aħjar li nieħdu ftit ġniebru. Inspirata sfortunatament mis-sitwazzjoni fil-qorti fuq l-istess persuna li huwa ħabib tiegħi. X'metlix, klandestin, iswed, bla-ażil, rifjutat, detenut, eks wieħed 2, 3, 4, 5 u llum libbistni manetti, ileqqu. Kien lejl mhux tas-soltu, dak li esperjenzajna f'bar, fejn is-soltu tisma' l-mużika ta' żminijiet tal-lum u quddiemek dik id-daqsxejn ta' xarba u kelma bejn tnejn, minflok smajna poeżija u xogħol litterarju ta' żgħażagħ, ispirat mill-avvenimenti li qed iseħħu madwarna bħall-immigrazzjoni fost l-oħrajn. Dan f'inizjattiva mtella minn Inizjamed, inizjattiva li ilha dejja mhux ħażin bilan li tesponi xogħlijiet letterarji fil-beraħ kif spjegatilna li Ellul. Plan tal-kieles huwa li ninvolvu nies differenti, minsibu ħafna nies li jiktbu jgħidulna ġilli nikteb għalija, pereżempju, anki jdoqqu imma jagħmlu performances differenti u dan huwa spazju fejn dak li jkun jista' jesprimi lilu nnifsu u jsib ftit tal-ħin biex jaqsam l-esperjenza tiegħu dak li jkun kiteb ma' udjenza differenti f'postijiet differenti. Ngħiduha kif inhi, x'kultant mhux faċli li wieħed jesprimi l-ħsibijiet tiegħu, però ħafna jirnexxielhom jagħmlu dan permezz tal-letteratura li kapaċi toħroġ iżjed il-qawwa tal-ħsieb. Sansitra kien hemm min esprimija bil-Franċiż. Cela fait 7 ans que je n'ai pas revu ma famille. J'ai mon numéro d'identité sur une feuille de papier, mais je n'ai pas la carte, alors je ne peux pas retourner au Tchad pour voir ma famille. Il me manque énormément. Kienet atmosfera kalma, f'temp xitwi u kesħa fina. Iddeċidejna nieqfu ftit mill-ħidma tas-soltu nisimgħu l-ħsibijiet bis-saħħa tal-letteratura. Jekk jien tant egoist li nagħmel il-ġid ta' x'jaqbilli, inkun qed naħseb fija nnifsi jew altruist.